Tħabbru setta regolamenti li permezz tagħhom il-bdiewa se jibdew jinqasmu f'kategoriji differenti sabiex jiġu studjati u mifhuma aħjar il-bżonnijiet ta' sezzjonijiet differenti ta' bdiewa. Ma' TVM News, id-direttur tal-Agrikoltura Marco Demek qal li permezz dawn ir-regolamenti se jiġi provdut qafas legali għal azjendi agrikoli kummerċjali biex jiġu identifikati f'kategoriji differenti skont l-introjtu annwali tagħhom, ikkalkulat għabbażi tad-daqs tal-azjenda agrikola u tal-prodott applikabbli għalihom. Din hija għodda ġdida li qed tingħata lill-Ministeru u l-Direttorat sabiex tkun tista' tiġi użata minn dipartimenti u entitajiet oħra fil-Gvern. Jiġifieri din hija għodda kif nistgħu nidentifikaw bdiewa mhux biss skont it-tipoloġija tal-farm tagħhom jew inkella skont l-età, imma wkoll fuq dak li qed jipproduċu. Is-Sur Demek spjega li l-għana ewlieni huwa li joħolqu kategoriji ta' azjendi agrikoli li kategorizzaw lil bdiewa skont l-attività ekonomika tagħhom anke b'konformità mal-politika agrikola nazzjonali. Qal li x-xogħol fuq il-kategoriji se jibda f'Jannar tas-sena d-dieħla u għandu jiġi fit-tmiemu f'Marzu illi ġej. Minn hemm jibda x-xogħol fuq miżuri speċifiċi maħsuba għal kategoriji differenti. Bdiewa f'kategoriji differenti ikollhom bżonn policies differenti. U hekk tiffaċili hija għodda ġdida biex aħna nkunu nistgħu nikkreaw policies diretti għal dawk il-kategoriji ta' bdiewa differenti għax kollha jkollhom il-bżonnijiet tagħhom. Fid-tnedija ta' din il-leġiżlazzjoni f'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo qal li punt importanti ta' dawn ir-regolamenti huwa li din il-kategorizzazzjoni se sservi bħala għodda biex jiġu mifhuma aħjar is-settur agrikolu u jiġu indirizzati aħjar il-ħtiġijiet tiegħu. Din l-għodda se tipprovdi wkoll viżibilità aħjar ta' settur agrikolu għal dawk li jfasslu l-politika biex jinħarġu skemi u miżuri aktar b'saħħithom u iffukati.